Il-poplu ta' Raħal Ġdid beda jżejjen it-tempju majestus tiegħu bil-pittura u l-induratura wara li għal dawn l-aħħar 50 sena kemm ilha kkonsagrata l-Knisja tħallit fuq il-fil. Fost l-ewwel teżor li din il-Knisja żżejnet bihom hemm il-pittura sagra mal-abside fuq l-artal li kbira 90 metru kwadru. Il-pittura li ser tiġi inawgurata s-sibt li ġej tirrappreżenta l-glorja ta' Kristu Re ixogħol l-artista Uċi Manuel Farrugia. U ħarġet l-idea li npittru s-suġġett ta' Kristu Pantokrator li tfisser is-sit il-ħolqien. Allura bħala suġġett bat it-Trinità flimkien ma' Kristu qiegħed fuq is-sedja glorjuża tiegħu. Din il-pittura ibiss il-bidu hekk kif il-proġett mistenni jkompli fix-xhur li ġejjin. Is-saqaf issa jonqos il-mitri ta' taħt il-koppla prinċipali. Il-kopra prinċipali wkoll jiġifieri ġej bil-pittura u kif ukoll il-komplement tal-kustilji fadal il-kustilji kollha 9 u fadal 3 absidejiet. Qabel ma bdiet issir il-pittura ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha sabiex il-pittura li saret u li ser issir fil-futur tkun ippreservata għas snin li ġejjin. Din ġiet issiġillata minn barra permezz tal-liquid membrane kif ukoll jiġifieri saqaf kollu ġie siġillat b'liquid membrane apposta biex għalmenu l-ilma ma jidħolx inkas ta' ċertu teżżis u hekk m'għandniex dik hija natura ħanejdu hekk. Imma fejn nistgħu aħna bħala umani li nagħmlu prekazzjoni ħadnija kollha, sa inqas dettall ħadna ħsieb. Il-kappellan tal-parroċċa ta' Kristu Re Dum Mark Camilleri qal li l-pittura ma kienitx l-unika xogħol li sar fil-Knisja f'dawn l-aħħar xhur. Temmejna l-induratura kollha tal-korsija, qed nistennew biex jispiċċaw l-aħħar żewġ bustijiet tal-apostli biex hekk ix-xogħol tal-korsija ikun intemm kompletament. Tqedu wkoll il-brazzi ġodda tal-kristall mad-dawra tal-korsija u issa wkoll wasalna biex nawguraw l-ikbar pittura li għandna fil-Knisja li hija l-pittura tal-absidek. Il-post ċentrali fejn anke n-nies waqt il-qudiesa jekk ikunu qegħdin iħarsu lejha biex taqqat u tagħlaq il-Knisja kollha. Intant kien fl-1924 li tqedet l-ewwel ġebla ta' din il-Knisja li bdiet isservit ta' parroċċa sa mill-1936 u ġiet ikkonsagrata fl-1967 u hi meqjusa bħala waħda mill-akbar knejjes f'pajjiżna.